Min informazzjoni li għandu net news id li l-birraħ għar ħarbu zoċ immigranti mit ċentru tal-Majsa. L-immigranti li huma t-nejn irġil kienu għet jinżammu fi kwarantina u ma kienu t negativi għal-Covid izda kien fadli l-om juqodu f jim uħra taħt kwarantina. Palissa għaddi għet għal-dawn iż zoċ immigranti bil-gvern ma juħroċ ebda s dwar dan il-kas. Di mish lawa darba fl-ħarġimat -la met il-rapportajna ħarbit ta' immigranti, partikolarment met mit ċentru ta' safi